Gordon De Bono għadu qed jitlob lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa biex jinvestiga b'urġenza l-għajdut iċċirkolati mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru li l-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kien b'xi mod marbut mal-kontrabandu tal-fjuwil. 3 snin wara l-qtil tal-2017, De Bono nnifsu kien fil-mira ta' investigazzjoni fuq skala ta' ċertu portata min-naħa tal-Pulizija fuq il-kontrabandu tal-fjuwil kemm hu kif ukoll martu kienu ġew arrestati f'Novembru tal-2020 u sussegwentament akkużati b'ħasil ta' flus. Il-kopja tinsisti li hija innoċenti. Għalkemm il-proċeduri fil-konfront tagħhom għadhom għaddejjin, il-każ jinsab differit sine die sakemm tasal l-informazzjoni mitluba permezz ta' itri mibgħuta lil ġurisdizzjonijiet barranin. Issa, Gordon De Bono qed isostni li s-saga kollha kkaġunatlu danni personali u ħsara għall-ebda raġuni. Permezz tal-ilmenti fid-9 ta' Awwissu, De Bono staqsek l-arresti kienux premeditati u orkestrati minn persuni b'konnessjonijiet politiċi preżenti u passati kif ukoll minn uffiċjali tal-Pulizija apposta biex ifixklu l-kors tal-ġustizzja. Madankollu, wara li indirizza dubji serji tiegħu direttament lill-Kummissarju tal-Pulizija, De Bono issa qed isostni li wara ġimgħat sħaħ għadu ma rċieva l-ebda tweġiba u lanqas reazzjoni. L-ilment oriġinali ilu għand il-Pulizija sa mill-11 ta' Awwissu. Quddiem din is-sitwazzjoni huwa ma kellux alternattiva oħra ħlief li jindirizza mill-ġdid lill-Kummissarju tal-Pulizija bil-miktub. L-ewwel nett ifittex konferma dwar jekk l-ilment oriġinali tiegħu fil-fatt wasalx lil Gafa u jekk xi ħadd fih dan il-korp kienx inkarigat biex jinvestiga l-ilment tiegħu.